imma mintix tifhem li dik l-artija ta' knixja. Għandna kull dritt neħduha taħt idejna. Dik l-art ta' knixja u mhux tarandu. Kek mhux ħan jaħu xejn minn għandek jagħmel lek titlaq. M'għandekx għalfejn tinfita. Ma qallekx it-tabib li m'għandekx għalfejn titħasseb? Miskin, missieri. Eh, li kittifla tinkwitani. Imma jimma nistax naqbotu nitlaq. Tiġi nix bera, intħat ma jistaj zommok. Aħseb ġildek qed ngħidlek. Jek ħatuqgħod taħsibha jien ħad nitlaq waħdi. Marja, Marja. Jien tlaqt. Ġara, Marja. Ma nistax inħallija waħda. Imma. Aħba u aħba sentum. Mor sieba u alla dok kollu li ġa f'ħalqu. Imma minni. F'qalbu mħabba biss kallu. Huwa ta' għandu. Skur. Għandu tomlok. Se nibda nisma jazzajn. Se nibda jendri fil-kiet għabel nibda jawrita, eh? U mela jazzu l-berdi. Mela għalfi, jibżew xazzi. Mux inti jgħetli biex nġibżew xazzi? Għandek, Madonna, li jek tarġa t-sipposta fi xol. Nimxie tu li l-knisi għal-kub tajja s-dart in-nġatijoko, Madonna. Jien għafta fejk, Madonna.